Met jana dejjem xtaqna nagħmlu lift, imma dejjem qalulna li l-lift ma jidħolx u issa li għandna kollox jiffinixxiha tħanu qogħdu naqla u nkissru vera li b'lift bħal dan bidel il-kunċett. Illum il-ġurnata hawn soluzzjonijiet differenti, però b'dal tip ta' liftijiet inti tista' tagħmel lift minimum 1 meter by 1.2 meters, jaħdem sistema ta' single phase u anke bħala pit kull ma jkollok żon 5 cm. Jiġri dik il-lift tradizzjonali fejn għandek żon ħafna aktar komplikazzjonijiet, illum aħna nistgħu nipprovdu soluzzjoni iktar faċli u iktar sempliċi biex dak li jkun ma jagħmilx daqshekk ħsara lid-dar li jkun għadu kemm lesta. U x'vantaġġi għandu iktar dan il-lift? Il-vantaġġ li għandu daw tip ta' liftijiet huma li apparti li huwa silent, laqas għandek bżonn machine room, jiġifier dik li qabel kien ikollok bżonn dik il-kamra ta' fuq il-bejt, jew kien ikollok il-kamra tal-machine room fejn żomm il-pompa, illum b'daw is-sistemi inti tista' jkollok kollox inkorporat ġol l-istruttura li aħna nipprovdu mal-lift innifsu. U jaħdem bħal-lift normali met? Bażikament hekk tista' tgħid, jiġifier inti kemm taħfas il-buttuna, jasallek il-lift, jiftaħlek il-bieb, tħalt ġo fih u għandek fejn tafas il-buttun skont is-sular fejn inti tixtieq tmur. Apparti minn hekk aħna wkoll nkunu nistgħu nkunu nafu. Jekk il-lift joqgħod għand il-klijent, għandna li għajdula template, noħduha magħna meta aħna mmorru għand il-klijenti, nitfgħuha fil-post fejn il-klijent identifika fejn jista' jsir il-lift u minn hemmhekk aħna konna diġà idea ċara jekk il-lift jista' jsir f'dak il-post. Jiġifieri biex niftehmu. F'daqshekk joqgħod il-lift. F'daqshekk joqgħod, dak huwa 1.2 meters by 1 meter. Ġifieri ħafna minn dawk il-bejn l-indanità tal-għax ħafna drabi jidħollok. Hemm neċessità fejn jidħol iva. U kemm għandek bżonn isfel? Issa inti mpoġġ dik li għandek vantaġġ ukoll bħala pit ġifieri toqba li jkollok minn isfelnet l-isfel. Lift normali pereżempju jkollok bżonn 1.2 meters. F'dan il-każ kull ma jkollok bżonn 5 cm. Jiet ngħidu taqla dawk l-erba' madumiet. Taqla l-madum naqra torba u tkun lest ġifieri tista' twaħħal. Matthew, grazzi talli wassalna din l-informazzjoni għax ħafna min-nies probabbli laqas biss kienu jafu li jeżistu b'soluzzjonijiet. Grazzi ħafna.